Ftit tal-ħin qabel id-dibattitu fil-Parlament dwar il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Konrad Mizzi, il-Ministru Edward Zammit Lewis sfida lill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil biex jieħu l-opportunità u jippubblika l-irċevuti tax-xogħlijiet li saru fil-proprjetà ta' Mario De Marco. Fl-aħħar ġimgħat kien żvelat kif fi żmien meta De Marco kien Ministru, kuntrattur imsemmi fil-Panama Papers wettaq xogħlijiet fil-proprjetà tiegħu b'valur ta' 34,000 euro. Li ma xogħlijiet baqgħu mhux imħallsa sakemm il-midja internazzjonali żvelat il-Panama Papers. Il-Ministru Zammit Lewis sostna li dan kien ksur fil-manifest tal-Kodiċi tal-Etika u fakkar kif bil-kejl ta' Busuttil Mario De Marco missu ilu li tkeċċa. Iżda bħalma għamel f'każijiet oħra li jinvolvu esponenti tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil baqa' gallerija u maħa ebda azzjoni. Minflok inqabad f'kitba sfaċċata meta De Marco stess ċaħat li ppubblika l-irċevuti, jinbiss wara li mal-ġurnalisti Busuttil qal il-viċi kap tiegħu produċihom. Jekk ma nistgħux naslu fl-anqas li qed ngħidu li ħallasna li nippubblikaw riċevuti, aħseb wara kemm jista' jkollha kredibilità l-Oppożizzjoni li lanqas nippubblika riċevuti tax-xogħlijiet. Fl-istess ħin irrid in-nies illi jemnuni illi jiena meta nkun fil-gvern u mbagħad nippubblika l-kuntratti li jien nagħmel. U allura iva ngħid lill-kap tal-Oppożizzjoni mhuwiex kredibbli illi jekk ikun fil-gvern u jekk xi darba ikun Prim Ministru, ikun se jimxi kif suppost. Lilien mill-irċevuti li s'issa għadhom mistura, Zammit Lewis sfida l-Busuttil biex jonora kliemu u mingħajr aktar dewmien itenni x'passi se jieħu fil-konfront ta' Mario De Marco.